B'investiment ta' madwar €900,000 se jsir xogħol ta' manutenzjoni fil-park tal-familja F'Witiline biex ikompli jitgawda mill-familji Maltin li jżuruh ta' kull ġimgħa. Dawn ix-xogħlijiet li jsiru minn Parks Malta jinkludu tisbieħ fil-ground tal-futbol bil-bankijiet, restaw tal-ħitan tas-sejjieħ, manutenzjoni taż-żoni fejn jilagħbu t-tfal u rilokazzjoni u tkabbir tal-park tal-klieb. Id-direttur ta' Parks Malta Idrina Tard spjega li x-xogħlijiet se jinqasmu f'fażijiet ħalli l-familji xorta jkunu jistgħu jmorru għat-tewħin ta' mistrieħ f'dan il-park. Iż-żona eżistenti tad-dog park ħatkun qed terġa' tiġi trasformata kompletament f'picnic area. Picnic area fejn se tkun installata amara kbira, amara ta' ċertu kwalità sabiex ukoll tista' tiġi utilizzata minn tfal tal-iskola li jistgħu jużawha bħala sezzjonijiet ta' tagħlim li jiġu jżuru dan il-park. Il-Ministru responsabbli minn Parks Malta Mirjam Dalli tennit l-impenn tal-Gvern biex jibqa' jagħti lill-poplu Malti u Awċi postijiet ħodor u ta' rikreazzjoni. F'dawn l-aħħar xhur għaddejjin b'ħidma biex naraw li ssir il-manutenzjoni tal-ispazji miftuħa li għandna l-familji Maltin u Awċin u biex noħolqu spazji miftuħa ġodda. Il-ħsieb tagħna huwa li naraw li kemm jista' jkun noffru spazji miftuħa lil familji sew f'Malta u anki f'Għawdex.